Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għalli danu kapitlu ġdid ta' tisħiħ u rebbieħ tal-Partit Nazzjonalista għalli dan kollu jitfa' responsabilta' ikbar fuqu biex ikompli l-taqa' man-nies fl-irħula, it-toroq u mal-mexxejja Ewropej. Irrefera għaż-żjarat li kellu l-Università, l-MCAS, il-Junior College u għalli diġà tinħass li żgħażagħ qed jaraw futur fil-Partit Nazzjonalista għalli fl-elezzjoni tal-Eżekuttiv spikka l-ammont ta' żgħażagħ li ta' wisimhom għall-ogħla organi tal-partit. Dwar it-trasport tal-massa akkuża l-Gvern b'kollass totali minkejja l-wedi li għamel għalli traffiku qed iġib stress mentali fuq il-ħaddiema u l-familji kollha. Għalli l-Partit Nazzjonalista se jagħmel pjan ċar fuq is-sistema ta' trasport tal-massa u appella lill Prim Ministru biex fuq din il-kwistjoni ma jibqgħux partiġani. Irridu naraw biss l-ambitu nazzjonali kif nistgħu flimkien insolvuha. U għalhekk propju proponejtlu lill-Prim Ministru illi nagħmlu forma ta' sunset clause. Lest li niffirma ftehim miegħu Memorandum of Understanding biex ikun min ikun fil-gvern nibdew proġett u neħilsuh ta' mass transportation ġo pajjiżna ħalli insolvu din il-problema illi għandna f'pajjiżna. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-viżjoni ekonomika tal-Gvern hija mibnija fuq ir-ramel, qal li l-Gvern faqal lil Malta bil-popolazzjoni u ma investa fl-ebda infrastruttura. Tenna sejħa għal Labour Market Study li qal jagħti stampa ċara ta' sitwazzjoni fil-pajjiż u jkunu indirizzati l-problemi fosthom id-dewmien fl-emerġenza. Qal li għandu jsir inċentiv biex iktar Maltin jitlu fis-settur tas-saħħa bżieda fl-istipendji għal paga minima nazzjonali. Il-Kap Nazzjonalista qal li minħabba l-bini li hawn fil-pajjiż, il-politiċi jridu jaraw kif se jsalvaw l-ambjent. Għalju għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ressa għat-tieni qari mozzjoni li fiha rrid jissalvagwardja l-ambjent fil-Kostituzzjoni. Madankollu qal li l-Prim Ministru ħareġ kontrija meta fl-2022 fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda rrid jagħmel l-istess. Dr. Borg qal li l-Gvern beżza lin-nies kontra din il-mozzjoni u beda jċempel lil-laqdiet biex joħorġu stqarrijiet kontra l-mozzjoni. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħares it-tradizzjonijiet u d-delizzi Maltin u m'għandu xejn xi ħammarlu wiċċu. Irrefera l-laqat li kellu fi Brussell u waqt li saħaq li l-Partit Nazzjonalista u rispettat u rikonoxxut fuq livell Ewropew, ċaħat li f'dawn il-laqat il-Partit Nazzjonalista tkellem kontra Malta, iżda fuq il-bżonn ta' iktar fondi Ewropej biex tkompli tagħmel ġid liż-żgħażagħ, l-istudenti, l-anzjani u l-familji Maltin u Għawċin.